Maths O level inġibtu għal ħanżira 5 għaddejt bizbrix. U kulħadd kien qal li tuħux Maths A level imma jien kont naf li rrid nieħu Computer Science l-Università. Jien kont naf li rrid inkompli computer, mhux Computer Science, kont naf li rrid nieħu computer l-Università u kulħadd kien jgħid biex tuħu computer, irid ikollok Maths A level. Right. Ma kienu jaraw il-Maths O level tiegħi u fajn jgħidu li għata qalbek mhux bin, tipo insa. U insomma jien ħadtu xorta. U bil-raġun first year nibela f'sormi tipo ma ddejtx l first try, u ma tkelli resit u naħseb, mux naħseb, 99% sure li teacher, lecturer dak iż-żmien għaddietni għax għad-grazzja miegħi il-pass mark 45 tatna 46 fil-resit. Ġifieri. Għajdela thank you minn qalbi. Imma taħseb li oġġettivament mort ħażin? Ma konx nafx nagħmel. Ma konx naf. Karta u m'intix tifhem. Ta' parsi qed nifhem ma nafx nagħmel. Ma nafx xi xi tnagħmel hekk u hekk. Umbat eżatt Kevin Għaxa, Sur Kevin Għaxa, second year l-ewwel ftit lectures tal-Junior College qed jispjeganna xi ħaġa fuq il-logs li suppost konna nafuhom ħabba l-first year, ma impress li kont ma kontx naf x'qed jitkellem, fuq x'qed jitkellem, imma kont għamilta fatta jien illi da jiena secondary school, second year ħa nuħodha bis-serjetà għamet, se nipprova nitgħallem. U insomma, u kien tagħna l-homework u kien qed jispjega xi ħaġa u jien ġibta ħażina u dort fuq sieħbi Klod u qed smetlu ma tlu għala minn hekk, dal-Ustrina Kevin semani. U għalli ġi fuq ida Kevin għalli għala. Għalli xġifiri għal-ħajlek għalli għax inti fil-ħajja minn tħat għamil xej tajjeb, minn għata sal-imkien, u jaqlali, u d-dem klassi nis. Jena niftakar on bil-wieqfa sfidajt lu xie xiena u għaddabtlu l-karti nurieħ li għamilt il-homework. Fimt? Raħħom, ħares li għom. U għalli għallura xiex ma fim ċawek. U insomma, mbat minn dakinhar li jena beħdura tiena l-Kevin ħanu rieħ xnaf. Għad ħanu rieħ li jena ħjar minnu. Naf li tinsama kalla ta' ma jina hekk, tipo ta' kompetittiv. Eżatt. Meta għalli jekk li daqsek. Ħdart. Dak it-tip li ħdart illi mbagħad minn dakinhar lem kuljum library ta' Junior College batt il-kodba kollha tal-Maths 1A, 1B, 2A, 2B minn 10 sa 10 kull eżempju li hemm ħdimtu. Ġifiek biex probabbli mmorru nsaqs il-mami għal fullscapes packs li kelli għandi xi pakket fullscapes daqshekk koll eżempji tal-Maths. U b'xi mod minnaw ġilej level tal-Maths u kombinazzjoni kont immur privat ukoll tal-Maths għand il-mara ta' oħt. Sorry. Oħt, il-mara ta' Roberta Bella. Kien għenitni biex nġibu minna il-Maths tuġibtu jena, saħħa taħħa u believe it or not saħħa ta' Kevin ukoll. Umbad minn tħalt l-Università. Mela, tlaqna?